U kif qed jitkellmu fuq ir-Reġina malaj irrid nidħol jien, ma nistax ma nidħolx hekk qed jitkellmu fuq ir-Reġina. Il-lejla tajba dinja rokna tal-ħsibijiet. Il-ħsieb tal-lejla l-ismijiet. L-ismijiet ta' tfal huma t-tielet l-aktar ħaġa li jitkellmu fuq għall-Maltejn jew għalmenu li qed jitkellmu fuqha bħalissa l-Maltejn. Ovvjament l-ewwel tnejn huma l-Panama u l-Eurovision. U kif qed nitkellmu fuq l-Eurovision malajr ma tafx kif dejjem nisimgħuhom jgħidu illi kull pajjiż jipprova jtella l-aqwa pakkett tal-Eurovision. Okej, apparentament dis-sena l-kantant tal-Belarus ħadha vera bis-serjetà dik għaliex qed jgħid li jrid jitella u juri il-pakkett fuq il-palk. Dan huwa Alexander Ivanov, il-kantant tal-Belarus, u b'dimna vera talab permessi li biju biex ikun jista' jkanta fuq il-palk arwien waqt il-Eurovision u jtella miegħu żewġ volpijiet iduru miegħu. Okay, number one, ma nistax nimmaġina x'jista' jiġri jekk dawk il-volpijiet live fuq il-palk jaqbadhom il-ġuħ waqt id-diska jkunu qegħdin iduru u jsibu l-pakketti jew ma' wiċċhom. U naħseb il-koll naqblu li l-pakket tal-kantant tal-Belarus ma jimpressjonana xejn għaliex hekk iridu aħna nistgħu nikxfu pakket u naħseb il-koll naqblu li l-pakket tagħna huwa ħafna aħjar mill-pakket ta' dan it-Tarzan. Imma lura l-ismijiet. Kull sena it-Times toħroġ artiklu bl-ismijiet tal-babies li jkunu twildu f'dik is-sena. U kull sena din il-lista tibqa' tissorprendina. Din is-sena pereżempju hemm ismijiet bħal Olivia, Sultan, Saga, Aysin, Bitania, Kleona u soliti Zanixiel, Zaxiel, Zaxinzer, Zdajxa u Xaznowli. U frankament, għalxen lajt garġija f'Novembru li għadda waqt iċ-ċogim inħamp ilkom fuq ir-Reġina, għaliex waqt iċ-ċogim 9 minnkom semmejtu tfal tagħkom Elizabeth jew Elizabetta. Xi ħaġa interessanti ħafna li dis-sena fost il-lista tal-ismijiet hemm żewġ babies jisimhom Baby Xemx u Baby Wis Sabiħa. Min jaf forsi hemm ftehim bejn il-ġenituri li jibdew isemmu it-tfal tagħhom għall-lyrics ta' Xemx, ta' Tramps. Min jaf, tista' tkun jiena qabel magħha, ma jekk se tibqa' tiġri dejn li il-parents jibdew isemmu l-ismijiet għall-lyrics ta' Xemx, 3 snin oħra meta dawn it-tfal jidħlu l-iskola, ir-rassenja se tkun spettakolari. Present. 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 Daqt jasal fejnu? Daqt jasal ma ġi skola, l-lum mbagħad hemmhekk tqum ġawra sabiħa li tkun dejjem bil-qiegħda naħa ta' wara tal-klassi u tgħidilha le miss ċempiltlu daqt jasal qiegħed on the way, daqt jasal. Ħaġa oħra sorprendenti fil-lista ta' dis-sena kienet illi kien hemm ħafna trabi jisimhom Mark Lawrence. Okay, di mhix vera avvintajta jiem mill-bidu sal-aħħar, imma please ma jitu papajiet ikkonsidrawha x'vera tajba. Imma l-aktar ismijiet strambi f'Malta mhumiex l-ismijiet ta' tfal, imma l-ismijiet ta' żwiemel. Monsiani Ħani minn Celebrity Photo fit-tielet post għadna naraw ukoll il-Silver Boko kif jonqos issa li jsiru l-aħħar 250 metru ta' din it-tiġrija Monsiani Ħani ikun għadu attakkat minn Celebrity Photo hemm Silver Boko u erba fuq in-naħa ta' barra tila wkoll Samuel Bezzina b'Count of Life. Iżda Monsiani Ħani għadu hemmhekk u jtemm rebbieħ Monsiani Ħani quddiem ukoll in-numru 5 il-Silver Boko fit-tielet post Count of Life fir-raba' post ix-Shakira Trott. Iva, f'Malta għandna żwiemel li jisimhom Monsiani Ħani, Celebrity Photo, Very Nice 7, Donald Duck Tuma, Touch the Diamond, Mind Your Head, Quo Vadis Fedo, Memory Chip, Shakira Trott, Happiness Photo, Hello Kitty, Holy Smoke u Conrad Circle. Ta' tal-aħħar Conrad Circle kissirna moħħna nippruvaw nifhmu minn fejn ġabuh, sakemm imbagħad rajna dan ir-ritratt u fimna eżatt minn fejn ġabuh, għaliex Conrad Circle. Imma hemm raġuni għalfejn l-ismijiet jisimhom daqshekk stramp. L-ewwel nett ħafna minnhom jiġu minn barra minn Malta. U allura l-isem ikunu diġà tawlhom skont il-pajjiż li jkunu twildu fih. Imma mhux hekk biss, hemm ċertu regolamenti ta' kif issemmi żwiemel. Pereżempju meta jitwelid l-eżiemel irid ikollok nofs l-isem tal-om jew tal-missier biex ikunu jistgħu jarfu milli ma razza ġej. Isa bħas-sistema tal-kunjomijiet tagħna. U fl-aħħar nett toqgħod attent għaliex ma jistax ikollok żiemel tat-tiġrija li jismu bħal ieħor. Hemm regolamenti li jgħid li kull żiemel tat-tiġrija fid-dinja irid ikun jismu differenti minn kull żiemel ieħor. U allura jista' jkun li tant wildu żwiemel illi l-ismijiet normali ttieħdu kollha u allura s-sidin ta' żwiemel qed ikollhom jippruvaw jivvintaw ismijiet ġodda biex ma jkunx hemm żiemel ieħor jisimhom bħalu. U allura nifhimha għalfejn l-ismijiet ta' żwiemel huma daqshekk strambi, imma għal dawk il-ġenituri li jħobbu jsemmu l-tfal tagħhom b'isem stramb. Tafu li ma jeżisti l-ebda regolament fuq it-tfal u x'hekk. Tafu li jista' jkun hemm żewġ tfal li jisimhom bl-istess isem. Insomma, il-puntu li mhux faċli tagħti ismijiet li żwiemel, aħna provajnija din qbadna setta żwiemel u provajna nagħtuhom isem. Kienet diffiċli ħafna
Imma rnexxinna. U rrid ngħidilkom li dawn huma ismijiet veri illi aħna vvintajna u provajna kemm jista' jkun nagħmluhom skont ir-regolamenti internazzjonali. U allura, sinjuri u sinjuri, illejla bi pjaċir nilqakom għat tiġrija kategorija xe ta' żwiemel ta' trott. Iż-żwiemel huma bin-numru 2 Cedoli Charm misjuq minn Simon, bin-numru 3 Owls Eyebrows misjuq minn Carmen u Cacopardo, bin-numru 4 Secret Trust misjuq minn Konrad, bin-numru 5 Walk on Water misjuq minn Anton Attard, bin-numru 9 Desire misjuq minn Claudette u fl-aħħar net bin-numru 11 Panama Power misjuq minn Joseph. U hekk kif qed naraw sinjuri għadha kemm bdiet it-tiġrija u iż-żiemel Panama Power b'saħħa tremenda jidher li mill-ewwel qiegħed fil-vantaġġ, tiġrija spettakolari sinjuri. Wara fit-tieni post iż-żiemel Owls Eyebrows misjuq minn Carmen u Cacopardo li għadu qatt ma rnexxielu jirbaħ tiġrija mġidma. Cedoli Charm jibqa' jipprova jissielet għal ewwel post imma jibqa' jaqta' lura. U hekk se qed naraw lil Walk on Water li bil-ħeffa ta' saqajja taqbes lil Cedoli Charm u tinsab wara Panama Power. Tiġrija tassew eċitanti jekk kif qed naraw lil Panama Power jibqa' fl-ewwel post. Iż-żiemel Secret Trust jibda javvanza, iż-żiemel Secret Trust li nfakkarkom ġie minn New Zealand u li ħafna talbu li jiġi skwalifikat minħabba li dal-aħħar instab li qed jiġri bil-galop minflok bitrot. U hekk fuq wara qegħdin naraw lil Secret Trust u Desire javvanzaw. L-eċitament issa qed jikber sew, Secret Trust jidher li se jaqbes lil Walk on Water, Cedoli Charm jibqa' jaqta' lura. Secret Trust u Desire jibqgħu jissiltu għat-tieni post. Fl-ewwel post issa jibqa' jiddomina Panama Power wara Walk on Water u fit-tielet post Cedoli Charm. Din it-tiġrija mimli entużjażmu issa tinsab fl-aħħar 250 metru u hekk qed naraw lil Panama Power fl-ewwel post u jidher li se jirbaħ it-tiġrija. Cedoli Charm jibqa' hekk l-aħħar ftit metri sinjuri tispiċċa t-tiġrija fl-ewwel post Panama Power misjuq minn Joseph, fit-tieni post Cedoli Charm misjuq minn Simon, fit-tielet post Walk on Water misjuq minn Anton Attard u fir-raba' post Secret Trust misjuq minn Konrad. Daw kienu l-ħsibijiet għal-lejla, grazzi ħafna ħammorru għal ftit reklami nkunu lura minn ftit ieħor biex inkomplu bil-programm.